Skont avviż legali ġdid, il-kirja tal-picnic area f'Taqali għall-avvenimenti li sallum il-ġurnata għadha mingħajr ħaxix issa għoliet. Żvela dan il-Journal Times of Malta illi spjega kif l-ispiża sabiex jittella avveniment f'Taqali issa żdiedet minn €500 għal €2500. Apparti minn hekk l-organizzaturi jkollhom iħallsu wkoll €500 kuljum għal provi li waslu għal dan l-avveniment. Bil-Partit Nazzjonalista jinsisti li din iż-żona il-Gvern sera għal il-familji biex juża għal attivitajiet li jistgħu faċilment isiru f'żoni oħra apposta. Iż-żona għal kunċerti li preżentament hija l-aktar waħda għolja f'Taqali se tkun qed tiswa €5,000 fil-jum tal-kunċert flimkien ma' €1,500 għal kuljum ta' provi qabel l-avveniment. Żoni oħra tal-park se jiswew bejn €300 u €1,500 kuljum għal użu privat. Din hija l-ewwel darba mill-2010 li l-kirjiet taż-żoni fil-Park ta' Taqali se jkunu qed jolew. Fl-aħħar xhur ramel importat mill-Greċja bi spiża ta' aktar minn €311,000 tpoġġa f'din iż-żona biex jitnaqqas it-trapp waqt l-avvenimenti tas-sajf. Iżda dan spiċċa irrovina il-ħaxix kollu li kien hemm fil-picnic area. Ħaxix li baqa' ma telax. Fil-fatt minkejja il-maltemp u x-xita li ħakmet l-Gżejjer Maltin fl-aħħar ġimgħat u l-weda li kien għamel l-uffiċjal laburista Jason Mikallef li sa Deċembru il-picnic area ta' Taqali se terġa' tkun mimlija ħaxix, din iż-żona sallum il-ġurnata għadha kollha ramel u żrar. Brabta ma' din il-kontroversja il-Gvern tilef kull kontroll. Bil-Prim Ministru Robert Abela saħansitra jammetti id-difetti li hemm u tenna li l-Gvern se tagħmel aħjar.